Id-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio ikkonferma il-ġlied li nqala fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista f'ċett ta' WhatsApp fil-jum meta kien hemm l-att tal-voti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fin-Naxxar. Il-ġlied inqala primarjament bejnu u d-Deputat Nazzjonalista Yves Borg Bonello, tant li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech kellu jipprova jikkalma s-sitwazzjoni li fil-fatt ma rnexxilux u l-Whip Robert Kutajjar għalaq il-grupp ċett. Il-ġlied qam wara botta u risposta bejn Giglio u Borg Bonello fuq attitudnijiet fil-Partit Nazzjonalista. Dawn iċ-ċets li jiġdu il-ġlied velat mill-Lafin Malta ġew ikkonfermati minn Giglio stess meta kien mistoqsi minn One News. Dan l-aħħar ġew svelati ċets tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista propju fid-9 ta' Ġunju li għadda. Għalfejn qed inti Dr. Giglio li Yves Borg Bonello ħawsed. Mela, dawk iċ-chats kienu chats ġewwa WhatsApp group illi fih innifsu jaħtieġ li wieħed jirrispetta l-konfidenzjalità dwarha. Fl-istess tweġiba li tal-One News, Joe Giglio ukoll attakka u bottja wkoll lil minkixef u l-likja din iċ-ċett lil Lafin Malta mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Issa kien hemm min derlu illi kellu jillikja dawk iċ-chats dik hija ċertament xi ħaġa li mhux ħanagħmel jien u sejjer naqba' nirrispetta il-konfidenzjalità ta' dik iċ-chat. Il-ħadd 9 ta' Ġunju fi grupp ċett tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Giglio tefa' artiklu tal-Lafin Malta b'ritratt ta' Borg Bonello fil-Parlament b'karta imwaħla mal-laptop tagħha taqra Defni kellha raġun. Pront kellem l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li għamel żewġ sinjali ta' mistoqsija u li bihom qajjem l-irwiefen. Giglio wieġeb li l-Partit Nazzjonalista mara aħjar b'referenza għal riżultat elettorali iżda li l-gimmicks m'għanux. Dan botta ċara li Yves Borg Bonello. Giglio żied jgħid li rridu nifhmu li ħadd mhu akbar mill-Partit Nazzjonalista għaw min jibqa' sieket imma nitkellem bil-libertà kollha għax m'għandi bżonn il-politika, żied jgħid Joe Giglio. M'għaddiex ħafna ħin li ma qamilx Borg Bonello twieġbu u b'mod sarkastiku qaltlu li l-wirja tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġiet bis-saħħa tiegħu. Giglio wieġeb bil-kliem ħawsed. Imbagħad qamu oħrajn jgħidu li għajjew jaraw li l-Partit Nazzjonalista moħħu fis-selfies u talab lil Borg Bonello iżżomm posta għax għadha żgħira. Borg Bonello reġgħet qamet u qalet forsi xi ħadd ifakkarni min ma jħoss selfies. Iż-żewġ naħat komplew jitajru tant li mbagħad il-Whip Robert Kutajjar għalaq iċ-ċett.